Ftit aktar minn xahar wara li l-Partit Nazzjonalista permezz ta' dokument ta' qabel il-budget ikkonferma li l-proġett tal-konnettività permanenti bejn Malta u Għawdex għandu jitkompla, inħadd filgħodu l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech reġa' bidel din il-pożizzjoni. Fil-fatt minkejja li l-Partit Nazzjonalista saħansitra ivvota favur dan il-proġett f'riżoluzzjoni fil-Parlament, Bernard Grech issa talab sabiex jerġgħu jibdew l-istudji u jsir referendum fuq il-mina. Kif diġà kelli l-opportunità ngħid anke fil-Parlament isir referendum bejn l-Awċin. Din il-U-turn mas-siċċa Bernard Grech kamilha meta ħareġ it-tender għad-disinn u l-operat tal-mina bejn Malta u Għawdex. Fid-diskors tiegħu mill-lukanda fl-imġar Għawdex, Bernard Grech attakka wkoll l-investiment kollu li għamel Gvern Laburista fil-Gżira Awċija. Tafas kull ma ssib huwa kliem. Kull ma ssib huwa kif jgħid il-Malti suf. Grech sab ħin ukoll biex jirringrazzja lill-eks Ministru għal Għawdex Giovanna De Bono. Dan għamlu wara li ftit tal-jimilu sellem lil Ninu Żamid figura ieħor minn tal-passat tal-Partit Nazzjonalista. Insellem minn qalbi lil Anton Tabone u lil Giovanna De Bono. Issemmi isimhom biss mingħajr ma tgħid xejn tkun għamilt statement. Wara dan il-Kap Nazzjonalista okritu wkoll għajnu għaliex issa fil-Kabinett hemm 3 Ministri Għawċin. Illum raw kif għamlu 3 Ministri Għawċin. Imma taqtawx qalbkom.